Lorenz Gonzi ma jridx jikkummenta u lanqas talab apoloġija għal diskriminazzjoni politika li saret fi żmien li hu kien Prim Ministru. Żvelat dan il-Gazzetta It-Torċa brabta mad-deċiżjoni tal-Kummissjoni dwar l-impjiegi li qalet li Mario Cutajar, illum kap taċ-ċivil, fi żmien li Gonzi kien Prim Ministru saret diskriminazzjoni politika kontrih. B'riżultat, kompli tispjega l-Gazzetta, Cutajar li tneħħa minn Heritage Malta tilef ma' 17,800 euro fis-sena għal 5 snin. Ikkuntattjat mill-istess Gazzetta, Gonzi wieġeb li bi prinċipju ma jikkummentax fuq sentenzi ta' dan it-tip, biex ftit wara wassal tweġiba bil-miktub fejn ċaħad kull responsabilità diretta jew indiretta fid-diskriminazzjoni politika. Cutajar kien tneħħa minn Heritage Malta minkejja li kien imfaħħar għal kontribut pożittiv tiegħu. Tneħħija li bdiet tinħema eżatt wara l-elezzjoni tal-2008 fejn bdew laqat li għalihom kienet tkun preżenti il-Ministru Dolores Cristina. Min prova jitkellem kontra dawn l-interventi fosthom Kenneth Gambin li imbagħad leħaq kap eżekuttiv tal-istess Heritage Malta spiċċa medet li aħjar joqgħod attent. Ir-riżulta li fil-laqgħa li fiha ġie deċiż li jitneħħa Mario Cutajar b'mod stramp kien hemm preżenti il-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Dolores Cristina. U quddiem il-Kummissjoni tal-Impjiegi intqal kif meta mistoqsi minn ħabib tiegħu dwar jekk Cutajar tneħħix politikament, Edgar Gallia Kurmi, il-kap tas-Segretarjat ta' Lorenz Gonzi, kien wieġeb mhux biss. Però minkejja li d-deċiżjoni eventwalment ġiet iffirmata minn Gonzi innifsu, l-eks Prim Ministru jemmen li m'għandu l-ebda responsabilità xjerfa'.